L-uffiċċju tal-Prim Ministru nefaq madwar €1,100,000 fuq vjaġġar bejn frar tal-2017 u l-aħħar ta' dik is-sena. Dan ħareġ minn tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg. L-aktar vjaġġ li sewa kien wieħed relatat mal-Presidenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Bil-vjaġġ sewa €84,199. Id-delegazzjoni kienet tinkludi lill-Prim Ministru, lill-Uffiċjali tal-Komunikazzjoni Kurt Farrugia u Mark Farrugia u lill-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta Jonathan Cardona. It-tieni l-aktar vjaġġ li sewa kienet il-parteċipazzjoni tal-Prim Ministru waqt l-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti, vjaġġ li sewa €81,348. F'dan il-każ, id-delegazzjoni kienet magħmula mill-Prim Ministru, mart il-Prim Ministru Michel Muscat, il-Chief of Staff Keith Schembri u l-Uffiċjali tal-Komunikazzjoni Mark Farrugia u Matthew Carbone. Għas-sena 2018, il-lista ta' vjaġġi kienet tinkludi total ta' 4 għal total ta' €36,692. Iżda ma kienx tinkludi fost l-oħrajn il-vjaġġ li l-Prim Ministru għamel lejn l-Awstralja f'Marzu li għadda għal ftuħ tal-lob tal-Commonwealth.